L-eks-deputat nazzjonalista u l-avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi ġie multat 300 euro wara l-instab ħati ta' disprezz lejn il-qorti li ordinatlu biex ma jikkummentax fil-pubbliku dwar il-każ li għaddej kontra Jorgen Fenek bħala l-allegat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizia. Minflok Azzopardi sfida tali deċiżjoni b'mod ripetut. Is-sentenza li natati 3 filgħodu tasal wara l-instab li f'żewġ okkażjonijiet f'Mejju u Ġunju li għadda, Azzopardi għamel kummenti li jimplikaw b'mod ċar li Fenek huwa ħati. Dak iż-żmien il-kummenti tiegħu kienu tqisu li huma ntiżi speċifikament biex jipproġudikaw il-każ kollu kemm hu. Għalkemm fis-sajf tas-sena l-oħra Azzopardi kien ordinat ma jikkummentax f'dan ir-rigward u jitħassru kummenti tiegħu online li jaffettwaw l-amministrazzjoni tal-ġustizzja jew il-preżunzjoni tal-innoċenza ta' Fenek, fil-21 ta' Ġunju li għadda reġa' ppubblika post kontroversjali ieħor fuq il-midja soċjali. Il-post li inkluda kliem bħal min jaħseb li jista' jngħadda f'ismu quddiem il-ġurija wara li ordna qtil ġie interpretat bħala referenza ċara għal Jorgen Fenek. Bl-avukati tiegħu issostnu li dan kien ksur ċar tal-ordni tal-qorti. Waqt li Azzopardi ċaħat l-akkużi l-imħallef Edwina Grima li presediet il-każ qalet li l-messaġġ tiegħu fuq il-midja soċjali kien bla dubju qed jirreferi għal Fenek b'nuqqas ta' rispett lejn l-awtorità tal-qorti u allura immultatu. John Anthony Borċ u Mirejn Buġejja tresqu l-qorti akkużati b'falsifikar ta' flus folots waqt li jużaw strument li jintuża għal manifattura jew il-modifika ta' flus folots biex iqarqu. Ir-raġel kien akkużat ukoll li kkawża ġrieħi ħfief lil mara li ilek sieħba tiegħu u weddida. Il-pulizija bdiet tinvestiga l-użu ta' flus folots li wassal għall-arrest ta' żewġ persuni. Matul tfittxija fid-dar tagħhom instabu printer u flus folots stampati min-naħa waħda biss. Il-mara allegatament qalet li kienet qed tibża mir-raġel u li kienu li ġala tuża l-flus folots. Borċ li m'għandux xogħol ġie akkużat bil-produzzjoni u tqassim ta' flus falsifikati, kif ukoll li kommetta vjolenza domestika kontra l-mara. Il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest ta' Borċ minħabba riskju ta' intralġ tal-provi jew li jerġa' jikkommetti reat. Fil-każ ta' Buġejja l-qorti ħadet in konsiderazzjoni li għandha tarbija ta' ftit xhur u li qatt ma kienet ikkundannata qabel bil-Maġistrat Charmaine Galea tagħtiha sentenza ta' 2 ħabs sospiżi għal 4 snin.